Inter 4, Benevento xejn. Il-ritratt li għandi fuq l-isfont illum ma żiltux kombinazzjoni, għażiltu biħsieb. Lilin mill-fatt li Christian Eriksen li bih nixtieq nibda niddiskuti dan il-video log ta' analiżi ipprovoka l-autogol li bih Inter ftaħna l-iskor free kick ieħor eċċellenti li laqat lill-difensur improta u fortunatament għalina il-ballun mar fix-xibka. Illum rajt logħba tajba mill-maestro fil-pożizzjoni nistgħu ngħidu hekk il-ġdida tiegħu illi qed naraw jilgħab dak ir-rol ta' playmaker illi fil-pożizzjoni tal-Brozo. Insomma, ninsab kuntent ħafna bil-wirja tad-Danis illi jiena nemmen li jekk jingħata l-ispazju li verament jixraqlu li għalija għandu jkun l-ewwel isem fuq it-tim sheet tagħna. Iva, nista' ngħid nemmen li mmorru ħafna l-bogħod u nistgħu nġibu dak li sa fl-aħħar ilna nistennew għal ħafna żmien ċoe tazza. Il-kwalitajiet li għandu d-Danis naħseb l-ebda plejer m'għandu fit-tim forsi Sensi meta jkun f'siktu dejjem il-passing, il-free kicks, il-moħħ, il-kapaċità li l-ballun id-dawru bħalma ftit id-dawruh huma kwalitajiet li llum komplew taw raġun lil min bħali jemmen li Eriksen għandu jkun titolari bil-fors. Forsi se tgħidu li flok min. Jekk inqisu illi Barella huwa titolari fiss u Brozovic huwa titolari fiss ukoll, fimni, ma dawk it-tnejn għandu jilgħab id-Danis fin-nofs. Imma insomma mill-bqija logħba fejn kif jgħidu Taljani kienet ta' amministrazzjoni ordinarja, logħba li ħin kollu konna fuqhom, logħba li ħin kollu konna qegħdin nidru, fil-fatt tantu hekk illi Handanovic il-gowler bil-kemm der illum. Ħadd pjaċir illi wara anki mumenti fejn reġgħet fil-blalen u kont qed nibgħat lil sħabi sew dawk li kont qed nibgħatilhom is-soltu waqt il-logħb tal-Inter kif ukoll l-oħrajn li kienu qegħdin jaraw il-logħba miegħi illejla. Bdejt ngħidilhom qed jinkwitani ħafna Lautaro, ħadd pjaċir li rajtu jiskorja fl-aħħar, jalla dan il-gowl iservi biex jinfetaħ għaliex dan ix-xahar li ġej deċiżiv illi għandna l-Inter ser ikollna ħafna bżonnu. Is-soltu doppjetta tal-ħanżir illi għal darb'oħra kien konsistenti u meta jiġi nofs ċans se jitfgħu ġewwa. Valdieri, logħba tajba mingħand ħafna mill-plejers, Barella kellu logħba tajba għal darb'oħra, Hakimi qdiena, l-unika plejer li bħas-soltu kien barra mill-istampa kien dak il-ħela ta' spazju li lab fuq ix-xelluk. Imma insomma fuq daka mhux se noqgħod nirrepeti ħafna x'tafu biżżejjed kif naħsibha daka u llum kienet prova oħra li jekk se niddiskutu il-plejer per se fit-3-5-2 li nilagħbu aħna ma jiffitjax għalkemm kif tafu biżżejjed kif naħsibha fuqu u mhux se noqgħod ninħela. Insomma, bravi ragazzi, anke l-Kaiser Ranocchia llum kellu logħba tajba, fil-fatt tal-mument ħsibna li kienu l-iskurjaħ l-ewwel gowl. Jiġifieri, nuħu pjaċir li anki sa fl-aħħar plejers bħal Ranocchia qed ikolli ntihom feedbacks pożittivi wara diversi tajjir u tmaqdir. Insomma, kienet logħba tajba, logħba li rbaħna bla problemi ta' xejn. Issa nistgħu nitfgħu ħarsitna lejn il-logħba ta' nhar it-tlieta l-ewwel lek tal-Koppa Italja kontra l-Juventus li se nilagħbu f'San Siro, logħba li se nkunu mingħajr Lukaku u mingħajr Hakimi se jkunu sospiżi għal daqstant għall-inqas fuq quddiem kollox fidej Lautaro u kollox fidej Sanchez.
Nistennew naraw se jiġri u mbagħad fuq nhar it-tlieta bħas-soltu nitkellmu fil-preview illi nitfa' tlieta filgħodu fuq is-sit uffiċjali tagħna illi nistedinkom issegwu għal dawk li huma aħbarijiet u riżultati antonellosportsblog.wordpress.com. Minnu ftit ieħor ukoll ikollna l-aġġornamenti fuq il-lik Ingliż, id-darts kif ukoll xi ħaġa tal-Kampjonat Nazzjonali Amatorjali li ħajtilgħu malli intella dan il-video. Komplu nkitbu wkoll fuq dan l-istazzjon uffiċjali ta' YouTube, illum tellajna episodju ieħor mill-live gaming sessions ta' Olli e Benji. Nhar ta' ħamis fit-8 il-programm l-intervista, fil-fatt il-ġimgħa d-dieħla nkun qed nitkellmu fuq il-parti tissimha bejn Hibernians u Valletta, daqstant klik biex ma tinsewx taraw l-episodji tal-intervista kif ukoll dawn il-video logs li ntella wara kull logħba tal-Inter u jekk alla jrid minn Marzu l qudiem meta terġa' tibda l-Formula 1. Kontenut ġurnalistiku kif għedtilkom fuq is-sit uffiċjali tagħna ta' antonellosportsblog.wordpress.com kif ukoll fuq il-paġna ta' Facebook fejn minn hemmhekk prattikament se tkun il-gateway għal kontenut kollu li il-medja ta' Antonello Sports Blog qiegħda tella. Nistidinkom ukoll biex issegwu l-kollaboraturi tagħna Velocity Esports Racing nhar it-tnejn li ġej ser ikollna tiġrija mill-kampjonat prinċipali l-Grand Prix tal-Awstrija li jinsa nkun qed nikkummenta ma' Efrom Tabone, kif ukoll għal dawk kollha li jridu jilagħbu l-aqwa kwoti b'mod responsabbli is-sit ta' ejjabet.com nistidinkom ukoll biex tittantaw xortikom kif qed ngħidu b'mod responsabbli fuq dan is-sit fejn għandna l-aqwa kwoti illi tistgħu issibu fil-pajjiż fejn jidħol sports kif ukoll gazino. Kif testu minn dan kollu bħalma dejjem ngħidilkom ħallu li xjaten tridu. Lejn tajb il-kulħadd ħbieb.